Il-Ministru Chris Cardona beda jdaħħal il-libelli fil-konfront ta' Daphne Caruana Galizia u magħhom għamel ukoll mandati ta' sekwestru. Il-mandat ta' sekwestru għadwar l-ammont massimu li wieħed jista' jeħel jekk jinstab ħati f'kawża ta' libell. Bi 11,500 euro għal kull libell li ressaq sa issa, il-qorti preseduta mill-Maġistrat Gabriella Vella laqet mandati fl-ammont ta' 46,000 euro. F'kummenti ma' One News, il-Ministru deputat mexxej tal-Partit Laburista ikkonferma kif beħsibu jresa iktar libelli, kemm fil-konfront ta' Daphne Caruana Galizia u kif ukoll fil-konfront ta' uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista u reporters mill-medja tal-istess partit. Fl-aħħar jiem Cardona enfasizza iktar minn darba li għandu l-provi li dak allega dwaru minn Caruana Galizia huwa gidba u li fil-qorti se jipprova dan kollu. F'intervista ma' Times of Malta, Chris Cardona qal li għandu l-provi li juru kif il-momenti li Daphne Caruana Galizia u l-medja tal-Partit Nazzjonalista qed jgħidu li kien f'burdell fil-Ġermanja kien f'postijiet oħrajn u dwar dan għandu l-provi dokumentati.